ftit jimqa bil-inqatel l-avukat Karmel Kirkob der inkwetat unbaqbaq wat li għnet iwieġeb telefonata barra kumpless kummerċjali f'Taslima ek xiet is-surġent maġġur Emanuel Xikluna li kien raħ meta kien għaddej b'xi qadi f'dik iż-żona. Is-surġent xiet li kien jaflu l-avukat Kirkob għax u kien stazzjonat f'lassa ta' Birkirkara u l-vittma kien il-president ta' Każin tal-Banda fl-istess lokalità. U spiega l-waqt li kien miexi Taslima u kien ra l-avukat libes qmiż bajda, viżibilment irrabjat waqt li kien fuq il-mobile. U ma sellmu li xulxin iżda baqgħu għaddejjin. Meta wasal qrib, is-surġent maġġur sema lill-Kirkob jistaqsi meta kien sena tal-ħlas. Ilek tgħid li dan il-kliem tenna rrabjat l-avukat u meta ftit tal-jiem wara sema bl-assassinju ta' Kirkob. Is-surġent irrakkonta dan kollu lill-ispettur li kienet imexxi l-investigazzjonijiet. Ix-xhieda ta' Xikluna kienet parti minn seduta oħra tal-kumpilazzjoni fil-konfront tal-aħwa Robert u Adriana Juice, magħrufin bħala tal-Maksar, kif ukoll Jamie Vella u George De Giorgio b'rabta mal-assassinju tal-avukat Kirkob u tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. L-aħwa Adrian u Roberta Juice qed ikunu akkużati wkoll li provdew il-bomba li qerdet għal kollox lill-ġurnalista u lill-vettura li kienet qed issuq. Vince Muscat u kol kien akkużat iżdajna ta' sentenza ta' 15-il sena priġunerija wara li ammetta rwol tiegħu u nata maħfra presidenzjali. Dan fil-waqt li fl-istess seduta ta' tlieta, l-esperti li kienu parti mill-inkjesta spiegaw dak kollu li raw bajnihom meta marru fil-post.